Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla, u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Ġenamlu l-mittif kira ta' konsagrazzjoni tal-Baziliċi ta' Apostli San Pietru u San Pawl. ħafna jsejħulhom żewġ tidwar kbar, jew żewġ kolonni kbar. Għaliex permezz tagħhom Mulej Ġesu San Pietru taħdak is-seta jew aħjar dak is-servizz li jaqdi l-Knisja. Fuq il-blata b'dil blata nibni l-Knisja tiegħi, is-setat tal-inferma jelbuwiex. San Pawl ukoll taqda Damasku ġie maħtur minn Kristu. Bħala għodda għażiża f'idejh. San Pawl marixxanda l-ġnus kellna x-xorti li ngawdu aħna wkoll mill-ħeġġa, mill-enerġija, jew aħjar mid-doni kbar il-mulej tagħh biex iwettaq ikompli l-mixja tiegħu fid-dinja. Dan l-apostli jenna naħseb bil-xejn jgħidulna jgħalmuna il-ħeġġa. Temmen fi Kristu, temmen bil-verità, temmen bis-serjetà. Mhux tiġpisa żeba hekk fuq il-fidi tagħna, xi ħaġa iktar profonda. Mhix tal-Knisja biss, ma tal-ħajja tagħna ta' kuljum, fis-sempliċità kollha tagħha, imma ċari, determinati. Il-fidi tagħna ma tiċċaqlaqx, ma ddux ma' kull rieħ. Walhekk li dawn l-istess apostli nitolbuhom kompli fina il-ħeġġa li kellkom intom. Ħeġġuna anki lilna fil-fidi tagħna. Tuna t-tama bil-kuraġġ, ma nqtgħux qalbna qudiem sitwazzjonijiet differenti tal-ħajja tas-soċjetà. Imma determinati bħalkom u bil-qawwa ta' Kristu fuq kollox inkomplu l-mixja tagħna fil-Knisja bħala komunità li temmen, bħala komunità li tgħix il-fidi tagħha. Dan nitolbuh allura l-Apostli Pietru u Pawlu din il-ħeġġa tgħinna ħajja personali tagħna, fil-familji tagħna, fuq ix-xogħol tagħna, kull fejn insibu ruħna, għax il-fidi tagħna ma tiċċaqlaqx. Ħuti narfu ħtijietna niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Kan suffraġġju ta' Arroħ il-Wiesa u familja ta' Bone. Nistqar l-Alla li jista' kollox, lilkom ħuti, jiena nibt ħafna, bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamil, milli ħallejt mirjieti, tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu qaddisin kollha, lilkom ħuti, jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Neħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna, jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu. Ħares mulej lejn il-Knisja tiegħek bil-għajnuna tal-Apostli, kif hi l-ħidma tagħhom bdiet taraf lilek, hekk ukoll bit-talb tagħhom titqawwa dejjem il-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, mikejx jisaltan l-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-lezzjoni qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara 3 xhur tlaqna fuq ġifen li kien għadda x-xitwa fil-Gżira ta' Malta. Kien ġifen tal-Ixandra bixbija tad-Dioskuri fil-Prua. Inżilna Sirakuża fejn qagħdna 3 ijiem. Minn hemm għaddejna max-xatt ix-xatt u wasalna Reġju. Il-jum ta' wara kam rieħ minn nofsinhar u l-għada wasalna Puteoli. Hemm sibna xi jaħwa li stidnuna noqogħdu 7 ijiem magħhom. U hekk wasalna Ruma. L-aħwa ta' din il-belt li semgħu bina ġew sal-forum ta' Appju u sa 3 dvieren biex jilkowna. Ma li rawhom Pawlu ratti l-ħar l-Alla u kawwa qalbu
Meta tħanna Ruma, Pawlu taħ il-permess joqgħod għalih b'soldat qassa miegħu. Pawlu dam joqgħod hemm għal sentejn sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' il dawk kollha li kienu jiġu għandu, ixandrilhom is-saltna ta' Alla u jgħallimhom fuq il-mulej Ġesu Kristu bil-kuraġġ u bla tfixkil. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sar responsorjali ngħidu flimkien il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu l-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa il-liminija tiegħu u d-dreħ imqaddes tiegħu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni tal-latana. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Għannu l-mulej biċ-ċetra u bil-ħlewwa tal-għana, bit-trombi u bid-dak tat trumbetti. Għajtu bil-ferħ quddiem il-mulej is-sultan. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni lill-ġnus. Inkomu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Lilek walla nfaħru, lilek bħala mulej nistkarru, lilek tfaħħar mulej il-ġemma glorjuża tal-Apostli. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari l-Evanġelju skont San Mattew. Wali n-nies kielu xebu Ġesu minnu feħġija l-xibli jitilgħu fuq id-dajsa. U hekk imorru qablu ixtat ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat lin-nies tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'insar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Dajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-reħ kontra tagħhom. Fraba sara tal-lejl mal-lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Maraw miexi fuq il-baħar itwerru. Din xi fantasma qalu, qabdu jgħajtu bil-biża'. Iżdu minnu fih kellimhom qallilhom, għamlu l-qalb, jiena hu, tibżgħu xejn. Iġeb Pietru qallu, mulej, jekk huwa int, ordali niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa, bad jimxi fuq l-ilma, jersaq lejn Ġesu. Meta ra li r-reħ kien qawwi, baża. Ħabad jereq, bda jgħajjed u jgħid, salvani mulej. Mela Ġesu mettidu u qabdu. Nidem ta' fidi żgħira qallu, għaliex iddubitajt. Meta mbagħad it-tnejn tilgħu fid-dajsa, ir-reħ waqaf. Ta' kienu fid-dajsa nxteħtu imħuħi qalulu, tassew, int bin Alla. Il-kelma tal-mulej. Aħna nagħmlu llum it-tifkira tal-konsagrazzjoni ta' Bażilika San Pietru u San Pawl f'Ruma li tolbu l-mulej li tiwaqqaf l-Knisja tiegħu fuq is-sisien tal-Apostli u l-Profeti u ngħidulu mulej iqaf mal-poplu tiegħek. Mulej iqaf mal-poplu tiegħek. Mulej insikkiet il-killa tal-baħar imqalleb biex id-dajsa li fuqha kienu l-Apostli ma terekx, eħles l-Knisja tiegħek minn kull taħbit u għati qawwa u saħħa lil qaddej tiegħek il-Papa. Mulej iqaf mal-poplu tiegħek. Mulej int fil-providenza tiegħek tal-għaġeb battinna l-San Pawl biex jandrinna il-fidi nisranija u jettakna bil-grazzja tiegħek biex dejjem inħarsu l-wirta għażiż tal-fidi nisranija li ħallienna San Pawl.
mulej iqaf mal-poplu tiegħek. Mulej intajt il-kuruna tal-glorja l San Pietru u San Pawl wara li temmew il-ġirja tagħhom f'din id-dinja, għat il-kuruna tal-glorja il dawk kollha li f'din l-art kienu ministri tiegħek u amministraturi tal-misteri qaddisa. Mulej iqaf mal-poplu tiegħek. Mulej wara li komt mill-nwiet indert il-San Pietru u rejt minn inti l-Sawlu, dawwalna bid-dija tad-dawl tiegħek biex bla biża dejjem nistqarru li int Kristu iben Alla il-ħaj. Mulej iqaf mal-poplu tiegħek. Nitolbu, mulej Ġesu Kristu iben Alla il-ħaj, għamli dejjem nimxu t-twissijiet u t-talim tal-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl biex noġbuk fl-imġiba tagħna naqduk fis-sliem. Int li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom nkun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej għaddejja tiegħek nafulek dan id-doni biex tagħtina l-grazzja nibqgħu saħ sal-aħħar fil-verità tiegħek u nżammuha bla mittifsa kif għaddejjilna l-Apostli San Pietru u San Pawl. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'akum. Nerfaw lubna l-fuq. Nizzukħaj l-mulej għalatana. Sewa xira tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inraddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax inti rrid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. L-maqtajja kollha tal-anġli hija kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla għedha. Qaddis, qaddis, qaddis. U Alla tal-eżerċit smajtu l-art l-mnija bl-glorja tiegħek. U sanna fl-oli tas-smawiet birek minn ġej, kisem il-mulej. Qaddis tassew int mulej u jistgħolek it-tifħir tal-ħarin kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu int tagħti l-ħajja kollox tqaddes. Tibqa' dejjem tiġbar għalik poplu biex minn taħ ix-xemс sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejnu quddiemek b'dan l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Biċċa kontanna nitolbuk qaddishom l-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li b'kmandament tiegħu qed niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl feħinata għalina ħal-ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan,
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla bħal-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu bixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xxaret għalikom għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Ħabru l-mertijek mulej, xandru bil-fer għaw minn tijek, tennew semma tiġi fil-glorja. Għalek mulej aħnu namlu dan tibkira tal-passin li bija jbinek fdina, tal-qamim it-tloħ glorjus tijaw fil-sema, għalek din nistennew nittamaw it-tini miġja tijaw, braddi l-ħarna frojda nis-sakrifiċju, ħaj u għaddis. ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Għaraf fija l-vittma li bis-sakrifiċċju tagħha li terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek, nimtew bl-Ispiritu Qaddis tiegħu u ġisem wieħed u ruh waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta tibqa' dejjem quddiemek biex ikun nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli San Pietru u San Pawl, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina qudiemek. Għamel nitolbuk mulej din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wetta fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek timxi taħ fid-dinja. Għaddejtek il-Papa Franġisku, s-Softan Anton, l-sfijiet il-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksib talik. Ilqa bit-tieba, it-talb ix-xewqat ta' din il-familja diritta tinġabar madwarek. Għadja l-missier ħajda kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-Wis u familja ta' Bone li jogħġbok sejlhom għal għandek minn din id-dinja. Minn kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, ikoll f'ibnek u bħal ibnek jirixu xtaw għal-ħajja. Ħennu kollha għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek. Fejn nittamaw li ħna kollha tnassu li kollhom kien jitaxqu għal dejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bed fawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u li nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna għani inti fis-smawiet jinqaddis ismek, tiġi salvnat, ikun li trid kif is-sema u kif l-ard. Għatina llum, aħfrinna d-nubietna, għal ma naħfru l-minuħati għalina. Daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Tina fit-tieba bil-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek nħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatti jaslim u laqda li jien trid fiha, tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin.
حرف طلة ناخد نبيت الدنيا هالنارينا طلة ناخد نبيت الدنيا هالنارينا طلة دانو الحرف طلة دانو اللي ناخد نبيت الدنيا خلينا داوك لمستيدنا عليك لدى الحروف
niftakru fħutna l-mejtin, għatijom mulej il-mistreħ ta' dejjem, jistriju bis-slim, għatijom mulej il-mistreħ ta' dejjem, jistriju bis-slim, għatijom mulej il-mistreħ ta' dejjem, jistriju bis-slim, nitolbu, għamel mulej il-poplu tijek, wettaq bil-ħobs tas-sema, jifraħ bl-Apostlu San Pietru u San Pawlu, jinti tajtomna biex jmexxuna u jħarsuna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Kun jinfaħħar Ġesu Kristu,